Bħala parti mill-inizjattiva Stop the Hate bil-Ministeru għall-Internu l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA ġiet organizzata taħdita bejn il-Kunsill tal-Plejers ta' Fgura United u l-ex-plejer tal-Liverpool Jamie Carragher. Din il-kampanja għandha lan li tqajjem iżjed kuxjenza kontra kull tip ta' mibeda li jistgħu jesperjenzaw il-plejers uffiċjali tal-logħba u anke dawk li jmorru jagħtu s-sapport. Carragher tkellem favur l-inizjattiva hekk kif bil-fondazzjoni li waqqaf u stess Foundation 23 ukoll qed jaħdem favur miżuri soċjali permezz tal-futbol. Tkellem favur il-fatt li dan il-klabb tal-futbol ta' vuċi l-tfal permezz ta' dan il-kunsill li huma magħmul minn 13 plejer ta' bejn l-10 u 13 sena u jagħmlu diversi inizjattivi soċjali fit-taħdita. It-tfal tal-Fgura ukoll qasmu l-idejat tagħhom mal-plejer internazzjonali. Il-President tal-Fgura United Larkin Bonnici qal li din iż-żjara timmarka l-qofol tal-impenn soċjali fit-tul tat-tim permezz tal-futbol. Intqal kif kien mument emozzjonanti jara l-Jamie Carragher jisma' b'tant attenzjoni il-proposti tal-Kunsill tal-Plejers. Il-Ministru Byron Camilleri spjega li permezz din l-inizjattiva jingħatat esperjenza unika lil dawn it-tfal li kellhom iċ-ċans jistaqsu u jifhmu r-realtajiet tal-ex-plejer professjonali tal-futbol. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-President tal-MFA Bjorn Vassallo flimkien maż-żewġ viċi presidenti Matthew Paris u Trustin Farrugia Ken.